F'rapport ippubblikat kull 4 snin, il-Caritas ippreżentat studju dwar dak meħtieġ biex tgħix ħajja diċenti għas-sena 2024. Fl-istudju li sar ftit wara li bdiet taħdem l-inizjattiva Stabilta li fissret roħs u prezz stabbli għal 450 prodott essenzjali tal-ikel, il-Caritas innotat bosta miżuri soċjali li ħall-Gvern u li primarjament tħabbru fl-aħħar budget li jenu mhux ftit biex jilqgħu realtà tal-għoli tal-ħajja. Hawnhekk isemmew miżuri bħas sussidju fuq l-enerġija, il-mekkaniżmu addizzjonali tal-għoli tal-ħajja, it-trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd u oħrajn, bħall-loti ta' kaxxa b'affarijiet sostenibbli l-ġenituri li jkunu għadhom kemm kellhom tarbija u għodda marbuta mal-konservazzjoni u l-użu sostenibbli tal-ilma. Dwar dan spjegat aktar il-professur Susan Piscopo li mexxiet ir-riċerka. Aħna l-basket tagħna dejjem infassal fuq ikel li huwa tajjeb għas-saħħa u fejn nistgħu anke ikel li jista' jgħin is-sostenibilità fis-sens ta' li ma jkunx ta' dannu għall-ambjent naturali. Il-għajnuniet li ħanejtek tniedu riċentament bħal l-inizjattiva Stabilta għenet xi ftit żgur għaliex inti ċerta ikel li hemm fil-menu tagħna ta' 7 ijiem qiegħed ukoll ċerta ikel f'din il-grupp ta' ikel li nqabad bl-inizjattiva Stabilta. Il-Caritas wetqet studju fuq il-prezzijiet ta' affarijiet li familja jkollha bżonn biex tgħix. Hawnhekk rimarkat li familja ta' żewġ adulti u żewġ titfal għandha bżonn ma' 19,153 euro fis-sena fil-basket bażiku ta' affarijiet essenzjali. L-istima tinżel għal 14,731 euro għal koppja anzjana. Fl-istima tal-basket mill-esperti tal-Caritas hemm numru ta' affarijiet minn ikel għal prodotti sanitarji, ħwejjeġ, mediċina, trasport u anke spejjeż marbutin mal-ħin rikreattiv. Il-Caritas semmiet kif hemm forum ta' familji li bl-inqas tħul possibbli għalihom ikopru l-ispejjeż tal-basket smat u hemm minnhom li le. Iżda pereżempju ġenitur b'żewġ titfal fuq il-paga minima li żdiedet u l-ħaddiem jirċievu wkoll l-in-work benefit, din it-tip ta' familja tinsab kważi 800 euro iżjed il fuq mill-ispejjeż li jkollha fis-sena. Intqal li imbagħad jista' jkollok spejjeż mhux ippjanati li jbidlu din is-sitwazzjoni. Fir-rapport ġie rimarkat ukoll kif ir-rata ta' inflazzjoni mistennija tkompli timmodera u l-Caritas innotat kif inizjattivi tal-Ministeru għall-Politika Soċjali bħal ġemma u oħrajn favuri l-itteriżmu finanzjarju huma importanti għaliex jgħinu fl-għaqal tal-familji.